Ġiet uffiċjalment irtirata l-applikazzjoni biex jinbena impjant tat-tarmak fl-Imqabba 500 metru biss lil mid-djar tar-residenti. L-applikazzjoni ġiet irtirata permezz ta' ittra iffirmata mill-perit tal-proġett lill-Awtorità tal-Ippjanar. Dan seħħ wara li ftit aktar minn ġimagħtejn ilu fiż-Żurrieq il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li dan l-impjant propost fil-limiti tal-Imqabba ma kienx ser isir. Ma nistgħux naċċettaw aħna illi din l-industrija tat-tarmak u tal-asfalt tersa aktar lejn ir-residenti minn fejn tinsab illum. Anzi, llum niġi qudiemkom u nista' nħabbar b'mod ċar illi l-impjant tat-tarmak u tal-asfalt ġdid li kien se jsir fl-Imqabba mhuwiex se jsir, mhux se jsir. Fl-istess attività politika, il-Prim Ministru kien spjega kif Gvern Laburista għaddej b'ħidma biex għala u qed jagħlaq impjanti li ħallew impatt negattiv fuq in-nies u fakkar kif Gvern Nazzjonalista fl-2006 espona art verġni daqs is-siġġiewi kollu għall-iżvilupp u għalhekk spjega kif il-Gvern illum ma jistax jieħu lura drittijiet li nataw lin-nies.